قبل غنى على النيل غنى. مرحبا دان هو شوتر تاع السيف فين كونو اكثر اليغانتي مش فيرو لبسنا زاب لستوتو اما مانا اونيك باش يرسبوندي 10 مستقسيات في 5 minuti عنا الديريتور جنرالي تاع كلين مول تاع رامون داغوار كيفين تي رامون نسلم لكم غراسي تاع لوبورتونيتي لست لست الهين يطلع اسا طلعنا رامون انت فيرا اللي بخلا الكاب تاع كلين مول تاع تخلو من اللي كنا طرق وبايت نطفى وكان مو بوسيبل دان jina billej norqot imma ma tantx naħlom bek. Ma noħlom noħlom illi pajjiżna jkun aktar nadif iktar mis-soltu dejjem u għalhekk aħna naħdmu kuljum sabiex inżommu pajjiżna aktar nadif. U meta tgħidu aħna, kemm hija t-tim tiegħek, kemm hu kbir? 7 mitruħ. Bajju truħ 7 mitruħ familja li nirrappreżentaw illi nnatfu pajjiżna f'kull ħin tal-ġurnata. Mill-informazzjoni li tixbru intom u jiġbru sewwa, il-poplu. Qed isir iktar nadif jew iktar maħmuġ? Le, naħseb li għamilna progress kbir, jiġifieri qed isir iktar nadif. Però naħseb għandna nħarsu l-munita l-oħra. Fejn qegħdin naraw iktar nies konxi li jridu pajjiżna aktar nadif. Għandna nies iktar li qegħdin jirrapportaw fejn hemm il-menti ta' skart. Anke x'issa l-app u hekk ġifieri kienet nimmaġina. Ekku, għandna l-app, għandna l-servizzi kollha, għandna short digit code number 1718 fejn qed jirrapporta u l-ilment tiegħu jiġi misbuħ. Kif sejr xumimu? Xumimu sejr tajab ħafna, pero xumimu jiddispjaċih li għadu jara xeni li konna naraw fil-passat u għadna naraw illum. X'qed isir bħala kampanja fejn jitlu t-tfal? Għażilna l-karattru xumimu għax nafu li nistgħu neħu l-ġenerazzjonijiet kollha. Il-ġenerazzjonijiet tal-lum it-tfal rajna illi morru fl-iskejjel, speċjalment matul ix-xhur tas-sajf, se nkun intarqu programm dal-waqt ukoll fl-iskejjel kollha, issa qatbaq għalna ħanejdu iktar junior li ġej. Għadin naraw li nadukaw li t-tfal kemm jista' jkun. Għadin naraw ukoll marketing campaign qawwija fejn qegħdin naraw reklami fuq buses, fuq bus stops, tajjeb fuq television, fuq radio, jiġri qegħdin naħdmu sabiex inġibu nies iktar konxi li l-ftit li baqa' li jabbużaw li jarmu l-iskart illegalment. Nikke kwa kenna namlu reality show jismu Malta Got Trash. Inti bħala wieħed mill-judges. X'tiftakar hekk xejn ta' skart li jibqa' ġo moħħok, tibqa' impressjonat bih u jibqa' iweġġak. Naħf li ssib toilet barra, per eżempju, tajjeb. Dak naħseb u l-għol iktar wieħed xokkanti, apparti oħraj, affarijiet oħrajn li tara affarijiet ta' amara, affarijiet ta' white goods, tajjeb l-illegalitajiet tal-borża sewda, naħseb dawk iweġġgħu ħafna lil min jaħdem fis-settur għax l-isforzi li kunu għadin nagħmlu pratikament jispiċċaw fi xejn. U naħseb l semmejta inti wkoll naħseb huma ftit fil-verità le li jagħmlu dad. Dawk il-ftit qegħdin litteralment tebgħu l-immaġni ta' pajjiżna. Ramon, kemm jiswina bħala poplu, bħala stat, l-iskart kollu mormi bl-addoċ? Jien nista' ngħidlek l-ispiża li għandna fid-diviżjoni li nirrappreżenta jien. L-ispiża hija ta' madwar 15 miljun, però mbagħad għandek spejjeż oħrajn li huma fis-settur, ġifieri m'għandniex nikkalkulaw il-ġbir tal-iskart minn wara d-divinità djar tagħna, m'għandniex nikkalkulaw l-ispejjeż tal-kumpanija Waste Serve li dawn kollha għandhom jiġu madudin fl-aħħar mill-aħħar mas-servizzi kollha li jiġu provduti f'pajjiżna rigward il-ġbir ta' skart u t-tindif pajjiżna. Kemm il-problema din li n-nies joħorġu il-borża mhux fil-ġurnata li suppost joħorġuha? Ma nafx xejn il-problema, llum għandna xedjul li hija magħrufa ma' kulħadd, tajjeb u naħseb tajjeb li nagħtu l-opportunità wkoll hawnhekk li ngħidua li inti għandek il-borża sewda tinġobha nhar tlieta u nhar ta' sibt, għandek il-borża l-bajda tinġobha nhar ta' tnejn, nhar terba' u nhar ta' ġimgħa u nhar ta' ħamis tinġobha l-borża l-gris. Imma kemm il-problema lilkom meta tħares fil-ġurnata l-ħażina? Hija problema kbira u hija waħda mill-ikbar problemi li qegħdin illum niffaċċjaw ġewwa pajjiżna, partikolarment f'ċertu lokalitajiet hija ħafna ikbar minn oħrajn. Illum il-ġurnata intom bħala dipartiment investejtu f'ħafna makkinarju, fil-fatt inkollu naraw minnhom anke fit-toroq. Għamlu differenza? Jiena ngħid li qed nagħmlu differenza kbira fil-prodott ta' pajjiżna. Ġieli ndafa tidher tinħass ħafna iktar. Eżempju żgħir, li kulħadd kien jgħaddim it-toroq u jara pereżempju dak ir-ramel li kien ukoll hemm taħt il-bankini mal-kurduni fis-Central Strips. Illum dak spiċċa kollu. Naħseb li dak huwa prodott li improve jgħinha ħafna. Però il-ġudizzju jekk aħna ħniex sejrin il-qudiem jew li ma nistax ngħidu jien, ovvjament jgħidu l-poplu Malti u anki intom li tiġġudikaw il-ħidma tagħna. Ajja, u minn hawn ngħidu spunt biex jekk tidu tħallulhom kummenti proset, tajjeb tagħmlu hawn taħt. Mal minn qed jara online ukoll. Is-seba' mitruħ li jaħdmu miegħek ta' kuljum nagħtfu ħafna lokalitajiet, imma kieku kellek forsi
kif jgħidu l-Ingliżi pinpointja dawk il-lokalitajiet li jinqas jikkoperaw li ma' huma. Li ara, aħna qegħdin nbiddlu l-metodi tax-xogħol tagħna ġbil ħaddi ma tagħna llum kif għedna fil-mistoqsija ta' qabel, qegħdin litteralment nimpruvjaw ta' kif naħdmu, qegħdin nintroduċu makkinarju jkollu li jaħdem bl-elettriku, makkinarju tal-aqwa teknoloġija. Tajb li jiġu monitorjat minn ġo control center, tajb li dawn insemmuhom. Ovvjament għandek lokalitajiet li jeħtieġu ħafna iktar riżorsi iktar minn oħrajn, jiġri l-lokalitajiet tipiċi huma San Pawl il-Baħar, Buġibba, il-lokalità ta' Paġevil, il-lokalità ta' San Ġiljan, ta' jaf hemmhekk ninvestu ħafna mir-riżorsi tagħna tul il-ħinijiet kollha tal-ġurnata. Li kieku għandek is-seta li tisparixxi skart partikolari. Li ma tisparixxi. Hands down il-borda sewda. M'hemmx. M'hemmx dasek. Sekonda, jiena naħseb ħaqek għal xi rrispondejt inna. Għaxar mistoqsijiet ta' malajn imma kienu effettivi, din tiegħek. Grazzi ħafna. Il-biża. U prosit li kulħadd ma' kollha tiegħek ta' xogħol enormi li tagħmlu biex aħna jkollna pajjiżna din. Nirringrazzja lilkom li ntkom parteċipjaw lanin fil-kampanja ta' xogħol miegħu u f'dak kollu l-inizjattivi kollha li nieħduha aħna bħala diviżjoni għat tindifu mara tensi. Grazzi u ħanibqgħu ninsistu biex ikollna pajjiżna din. Sparajna! Ciao!